Il-pulizija tinvestiga dak li huwa maħsub li kien allegat każ ta' beħ ta' droga li għal xi raġuni mar ħażin. Kienu għal-ħabta tal-10:09 ta' sitt filgħodu x'kien il-pulizija ġiet informata li hemm ġlieda fl-Eliqi li hemm fin-niżla illi tagħti għall-bajja tal-Mistra. Fuq il-post marru l-pulizija tal-mobile illi sabu żewġ tirġiel jiġru wara xulxin fl-Eliqi. Wara li wafquhom ir-riżulta illi Awċi ta' 30 sena miż-żebbuġ instab ferud b'daqqiet fuq rasu ikkawżati minn pala, waqt li l-Ingliż ta' 32 sena qed isofri minn daqqa ta' muż fuq naħa tax-xelluk ta' għonqu. Iż-żewġ tirġiel qed jinżammu għal kura l-isptar Mater Dei taħt qassa stretta tal-pulizija. Mill-ewwel investigazzjonijiet li għamlet il-pulizija jirriżulta li l-Ingliż mar Mistra b'karozza tal-kirit ta' tip Peugeot fejn iltaqa' mal-Awċi illi allegatament kien qiegħed vettura oħra ma' żewġ persuni oħra. Jidher li fħin minnhom inqala argument bejn iż-żewġ tirġiel bl-Awċi allegatament jagħti daqqa ta' fire extinguisher fuq il-windscreen tal-karozza tal-Ingliż li ma' fire extinguisher instab fi qrib. Kien hawn li l-pulizija temmen li l-Awċi allegatament aggredixxa lill-Ingliż Mus illi instab ma' ġenb il-karozza waqt li l-Ingliż minkejja li kien ferut ġera wara li ieħor pala illi wkoll instabet fil-viċinanzi. Il-vettura illi wasal biha l-Awċi ħarbet minn fuq il-post ftit momenti biss qabel waslu l-pulizija. Jidher li qabel telqet ħabta mal-karozza tal-Ingliż tant li l-pulizija tinvestiga daqqa friska illi instabet fuq quddiem tal-karozza u li ħallit roqa ta' żeba bajda. L-investigazzjonijiet qed jitmexxew mis-Superintendent Martin Sammut flimkien mal-Ispetturi Gabriel Milkallef, Michael Malija u Antwan Ċilja. Il-Maġistrat Marcien Farrugia qed tmexxi inkjesta.